Il-kap tal-Oppożizzjoni u tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech qal li Chris Ferm ma setax jibqa' fil-pożizzjoni li kellu għaliex bihem kienet se ssir ħsara lir-reputazzjoni ta' Malta. Qal li kellu jirreżenja mal-mument li semma ismu u minflok qal dan baqa' jittrattieni snin u jiddefendi l-indifensibbli. F'intervista fuq Net Television Dr. Grech qal li l-Prim Ministru għandu jieħu l-eżempju ta' Chris Ferm u ma jibqax jattakka l-istruzzjonijiet. Il-kap nazzjonalista qal li minkejja l-akkużi fil-konfront ta' Dr. Chris Ferm u Edward Cicluna ma jidirx li huma fuq l-istess livell bħal tal-ex Prim Ministru Joseph Muscat, dawn huma xorta akkużi serji għal-fatt li fi kliemu dawn kellhom responsabilità li jieħdu azzjoni. Dr. Grech qal li l-Prim Ministru qed jgħaddi partijiet mill-inkjesta lil min jaqbillu u qed jeddet lil xi persuni sabiex ma jitkellmux. Qal li l-Speaker tal-Parlament qed jixħad kontinwament it-talbiet tal-Partit Nazzjonalista u li dan mhuwiex qed jagħmel xogħlu kif suppost. Żied jgħid li mhux minnu li l-MPs Nazzjonalisti jaħdmu kontra l-pajjiż, iżda minflok jaraw li minnu korrott jieħu dak li ħaqqu. Dwar dikjarazzjoni ta' David Casa li qal irid jagħmel gwerra, Dr. Grech qal li l-uniku mod kif il-Partit Nazzjonalista ġab l-istarijiet lura kien billi jagħmel gwerra fil-qrati kontra min seraq. Qal li l-Prim Ministru qed jikdeb meta jgħid li fetaħ il-kawża tal-arbitraġġ internazzjonali għaliex qal li din infetħet minn min irid li jieħu 100 miljun oħra minn flus il-poplu minħabba li l-kuntratt ta' Stewart ġie null. Dr. Grech qal li ma jieħux gost jara l-ex Prim Ministru jitressa l-qorti u d-Deputat Prim Ministru jirreżenja għaliex hu jieħu pjaċir biss meta jara l-pajjiż miexi sew. Qal li l-Partit Laburista ma tallimx minn dak li seħħ lura fl-2019 u minkejja li nbidel il-mexxej l-aġir baqa' l-istess. Qal li minnu parti mill-problema ma jistax ikun parti mis-soluzzjoni u li n-nies qegħdin jifhmu li l-Partit Nazzjonalista qed jissaħħaħ u jitkellem dwar dak li hemm bżonn. Mistoqsi dwar ir-riżultat li qed jistenna f'Ġunju li ġej, qal li jinsab konċentrat biex iwassal il-messaġġ tal-Partit Nazzjonalista. Qal li qed jirnexxielu jibri koalazzjoni ma' kull min irid il-ġid tal-pajjiż. Qal li jekk il-Partit Laburista se jkabbar id-distak tiegħu se jsir aktar tiran.